Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-medja tiegħu spinja dak li qal il-Kummissarju Ewropew Malti Glenn Mikallef f'tentattiv li joħloq kontrast mal-pożizzjoni tal-Prim Ministru Roberta Bela dwar il-pjan ta' difiża tal-Unjoni Ewropea. Dan f'artiklu fuq Net News fejn ikkwota parti żgħira minn intervista li poġġa għalija Glenn Mikallef fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Is-silta li kwotat il-medja nazzjonalista kienet ukoll parti żgħira mit-tweġiba kollha li ta' Mikallef. Madankollu, dan sar biskop ċar biex din il-parti ta' tweġiba tkun tista' tittieħed barra mill-kuntest tagħha u tagħtix jifhem li Mikallef b'differenza mill-Prim Ministru u favur il-pjan tax-xiri tal-armi u l-munizzjoni bl-isem Rearm Europe. Fis-silta li kwota, Net News ġab biss kif Mikallef qal li s-settur tad-difiża u settur li jista' joħloq opportunitajiet ekonomiċi. Iżda Mikallef ma waqafx hawn, hekk kif elenka numru ta' opportunitajiet li jistgħu jinħolqu. Il-capabilities tagħna li jkollna portijiet pereżempju adekwati, li jkollna sistemi li jipproteġu il-cables tagħna. Aħna għandna bħala pajjiż ukoll f'Malta cables li jaqduna u li niddependu fuqhom għall-elettriku għaddejta ma' partijiet oħra tal-kontinent Ewropew, irridu naraw li dawk is-sistemi jkunu protetti l-infrastruttura tal-ilma. Jeħtieġ li nipproteġu daw l-infrastrutturi niddependu fuqhom huma kritiċi. Mela allura hemmhekk irridu nħarsu kif nikkreaw anke opportunitajiet f'dawk l-oqsma biex ikun hemm impjiegi ta' kwalità hemmhekk ukoll. Mikallef madankollu sostna li dan ma jfissirx li n-nefqa ta' pajjiżna tmur għall-armi u munizzjoni. Rajna li kellna madwar 400,000 persuna li ma nistgħux insibu l-ħiliet għalihom, kellna shortage ta' 400,000 persuna li nimpjegaw f'dawn is-sistemi biex nipproteġu l-isptarijiet tagħna. Mela allura dik hija opportunità ma tinvolvix armamenti, imma tinvolvi s-sigurtà fl-isptarijiet. Bħal daw jista' jkollok setturi oħrajn. Dan l-istess sentiment kien rifless fi kliem il-Prim Ministru Roberta Bela, fejn sostna li pajjiżna qatt mhu se jissellef jew jinvesti flus fih dan il-pjan tal-Unjoni Ewropea favur difiża li tinvolvi x-xiri ta' armi u munizzjoni.